Il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali ippubblika żewġ kontroprotesti li tressqu fil-qorti b'risposti għal żewġ protesti ġudizzjarji li saru kemm il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u ta' Marka Majra dwar il-ħatra ta' Norma Saliba bħala l-ewwel kap eżekuttiv taċ-ċentru tal-Ilsin Malti. Fl-ewwel kontroprotest imressaq mill-Ministeru ġie rimarkat kif iċ-ċentru tal-Ilsin Malti huwa organu tal-Kunsill stabilit mill-liġi, iżda mhux korp maqud personalità ġuridika distinta u għalhekk ma jistgħux jinfetħu proċeduri kontri stess. Bl-istess mod ġie enfasizzat kif il-Ministeru qed jiġħad bil-qawwa l-allegazzjonijiet imresqa għaliex huma bla bażi. Fit-tieni kontroprotest il-Ministeru sema kif l-allegazzjonijiet fil-protest ġudizzjarju ta' Amajra mhumiex veritiera għaliex mhux minnu li ċ-ċentru tal-Ilsin Malti twaqqaf mingħajr konsultazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti. Fil-fatt kif diġà ġie mħabbar pubblikazzjoni ta' ritratti minn chats bejn l-istess Ministeru u l-President tal-Kunsill Olvin Vella, dan tal-aħħar ġie infurmat kemm telefonata u anke bil-kidba u saħansitra tal-approvazzjoni tiegħu biex il-Ministeru jmexxi bil-ħatra ta' Saliba. Fil-kontroprotesti ġie rimarkat kif kien nuqqas tal-istess Vella jekk ma komunikax mal-membri l-oħrajn tal-Kunsill kif kien fid-dmir li jagħmel u mhux sew li jeħel il-Ministeru għal tali nuqqas. B'hekk il-kontroprotesti iffirmati mill-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, miċ-ċentru tal-Ilsin Malti u kif ukoll mill-Avukat tal-Istat ċaħdu bil-qawwa l-protesti mill-Kunsill tal-Ilsin Malti u Marka Majra waqt li tennew li l-ħatra ta' Norma Saliba hija valida u skont il-liġi u għaldaqstant għandha tibqa' fis-seħħ.